Jekk kien hemm bżonn konferma li l-inkwiet fil-Partit Nazzjonalista għadu għaddej tal-Avukat ta' Adrian Delia. L-Avukat Vincent Gallia li qed jagħmel xogħol ta' avukat tal Adrian Delia bħala kap tal-Partit Nazzjonalista għalli spiċċa attakkat wara li Delia talbu jagħmel xogħol fil-Partit u f'kitba fil-Mument irrefera għal dik li sejħilha Fazzjoni li mhux taqbel ma' tmexxija ta' Delia. Biex qed ikomplu jkunu n-nazzjonalisti stess li fil-beraħ qed jitkellmu fuq fazzjonijiet differenti. Skont l-Avukat Gallia jidher li l-iskop ta' din il-fazzjoni u li jitlef il-Partit Nazzjonalista u jitlef b'maġġoranzi kbar ħalli mbagħad ikunu minn ta' quddiem li jakkużaw lil kap tal-Partit Nazzjonalista li dak li seħħ huwa tortijaw u taħadd iżjed kiteb l-Avukat ta' Delia. U żied jgħid li b'hekk dawn in-nies ikunu jistgħu jerġgħu jaħtfu lill-Partit Nazzjonalista. Huwa faċli titfal ġebla u taħbidejk u meta tkisser il-ħġieġa tajt li ma konċint, kompla jżid l-Avukat ta' Delia. Vincent Gallia jgħid li din il-mentalità ta' wħud li għadhom fil-Partit Nazzjonalista. Il-kummenti ta' Gallia inqas minn ġimgħa wara li l-Partit Nazzjonalista ħareġ jgħid li s-sitwazzjoni fih dan u jirriżolta, juru li s-sitwazzjoni mi jirriżolta xejn tant li n-nies ta' Delia qed jakkużaw lill-oħrajn fil-Partit Nazzjonalista li jridu li l-istess partit jitlef.